Għat-tieni darba f'Malta żjara statali mill-President tal-Ghana Nana Akufo-Addo. Iċ-ċerimonja ta' merħba saret f'Misraħ San George fil-Belt Valletta fejn il-President tal-Ghana u l-President ta' Malta Louise Coleiro Preca nataw is-salut mill-Forzi Armati ta' Malta. Wara d-daqq tal-innijiet nazzjonali, iż-żewġ presidenti spezzjonaw il-Gwardja tal-Unur magħmul minn stakkament ta' soldati tal-Forzi Armati ta' Malta. Wara ċ-ċerimonja tal-wasla saru daħdidiet fil-Palazz tal-President bil-qofol jintlaħaq bil-firmar ta' Sitt Ftehimiet bejn il-Ghana u Malta li għandhom lan li jkomplu jisaħħu relazzjonijiet bilaterali bejn iż-żewġ pajjiżi b'mod partikolari fl-oqsma tan-negozju u l-kultura. Il-ftehimiet jinkludu ftehim li jtemm it-tassazzjoni doppja fil-kummerċ bejn iż-żewġ pajjiżi, ftehim dwar is-servizzi tal-ajru u l-mediċina, ftehim fuq it-turiżmu u l-kultura u ieħor brabta mal-passaporti diplomatiċi. F'konferenza tal-aħbarijiet, flimkien mal-President ta' Malta Louise Coleiro Preca fil-Palazz, il-President tal-Ghana spjega kif il-ftehim li jtemm it-tassazzjoni doppja u ta' importanza kbira għaż-żewġ pajjiżi, b'mod partikolari għall-Ghana. Qal li ftehim bħal dan iħajjar aktar negozjanti mill-Ghana biex jinvestu f'Malta u jservi bħala pont fis-suq Ewropew. Qal li l-President ta' Malta għandha post speċjali f'qalbu għax kienet fost l-ewwel presidenti li żaru pajjiżu. Tenna kif ftehimiet ta' dan it-tip ikomplu jwittu t-triq għal ġejjieni jisbaħ għaż-żewġ pajjiżi bilan li tissaħħaħ ukoll l-ekonomija fil-Ghana u biex aktar persuni jħarsu lejn pajjiżu bħala wieħed li jistgħu jibnu l-futur tagħhom fih. Il-President ta' Malta Louise Coleiro Preca spjegat kif ftehimiet ta' dawn it-tip ikomplu jsaħħu relazzjonijiet bejn iż-żewġ pajjiżi. Qalet kif din iż-żjara storika se tkompli toħloq aktar opportunitajiet għaż-żewġ pajjiżi li għandhom valuri u aspirazzjonijiet simili. Matul il-jum, il-President tal-Ghana kellu laqgħa wkoll mal-Prim Ministru Joseph Muscat fil-Palazz ta' San Anton bil-Prim Ministru jgħid li din hi opportunità ta' tisħiħ għaż-żewġ pajjiżi u fejn minkejja li hemm bosta differenzi fosthom kulturali u anke fil-kobor tal-pajjiż l-għana ewlieni hu li naħdmu flimkien. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.